Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum is-26 ta' Settembru qegħdin nagħmlu l-festa ta' Kozma u Damjan. Dawn il-qaddisin kienu twins. U allura tajjeb li l-festa tagħhom issir ukoll fl-istess ġurnata, imma għexu ħajjithom flimkien. Ovvjament ma nafx jekk kienux identical twins, imma kienu twins twildu fl-istess ġurnata mill-istess somm u iddeċidew li jsiru tobba u saru tobba. Aħna qed nitkellmu fis-sena 280 għax fil-fatt mietu martri fis-sena 303 taħt il-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu. U hemm devozzjoni kbira lehom, huma il-patruni tat-tobba, tal-kirurgi, tal-barbiera ukoll kienu l-barbiera fl-antik kienu jkunu wkoll jisom il-kirurgi jekk tittaqla sinja tmur għandi l-barbier dak iż-żmien. Imma għandhom titlu interessanti fl-Orjent bil-Grieg huma meqjusa u meqjuma ħafna bħala l-qaddisin Anargiri. Anargiri tfisser li ma jihdux flus. Għaliex daw kienu tobba u meta jmorru għand xi ħadd marit, il-weda li għamlu ma' Ġesu kienet li ma jieħdu qatt xejn. Ifejqu ħafna nies imma qatt ma kienu jitolbu xejn lura. Darba minnhom, wieħed minnhom, issa nsejt kux Kozma jew Damjan, wieħed minnhom. Minant mara jisimha Palladja aċċetta 3 bajdiet, 1, 2, 3, 3 bajdiet. Uħuħ ħada bi kbira wisq, għax għallu inti aċċettajt dan il-ħlas, sa dana għallu imma jien aċċettajt biex ma niksirix din mara, għallu uħadwa bi kbira, għallu ma rridx nindifhem miegħek meta immutu. Insertaw li mietu fl-istess ġurnata għaliex minħabba l-persekuzzjoni qatawlhom rashom għax kienu magħrufin bħala insara. U hemm di tradizzjoni ħelwa li biex jirrispettaw di deċiżjoni li kienet magħrufa jridu jidfnuhom separati. Imbagħad kien hemm ġemel, issa jekk istorja vera jew le ma nafx, imma storja ħelwa. U tkellem u qalulhom jindifnu flimkien, il-ġemel tkellem. Għalmenu l-ġemel kultant meta jitkellmu jgħidu affarijiet ta' sens. Il-qabar tagħhom fit-Turkija għaliex huma l-kemm mis-Sirja kienet
enormi u kienet tieħu parti mill-Turkija tal-lum u Ruma wkoll fil-For Imperjali hemm bażilika iddedikata lihom. Aħna nitolbu ħafna għat-tobba tagħna kollha n-nurses għal dawk il-kirurġi għal dawk li qegħdin fil-professjoni tal-fejqan. San Kozma u Danjan taw b'xejn ukoll l-imħabba ta' Ġesu. Għax dik m'għandix prezz. La tista' tixtriha u inqas tbieħha. Ejjew nitolbu li aħna bl-imħabba ta' bejnietna nkunu wkoll ta' fejqan għal xulxin. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri Kozma u Damjan, aħna nfaħru l-kobor tiegħek Mulej għax bi previdenza li ma bħala intajt lilhom il-glorja tas-sema u lilna dejjem tibatilna l-għajnuna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. F'dak iż-żmien, is-Sultan Darju kiteb lill-Gvernatur u l-uffiċjali tal-inħawi tan-naħa l-oħra tal-Efrat u qalilhom: ħallu x-xogħol fuq dan it-tempju ta' Alla jibqa' miexi. Ħallu l-Gvernatur u l-kapijiet tal-Lut jibnu dan it-tempju ta' Alla fil-post li kellu qabel. U nordna b'digriet dan u li għandkom tagħmlu għal kapijiet tal-Lut għal bini ta' dan it-tempju ta' Alla. L-ispejjeż għandhom jitħallsu lil dawn in-nies bla waqfin mit-taxxi tan-naħa l-oħra tal-Ewfrat li huma proprjetà tas-Sultan. Jien, Darju, nordna dan b'digriet ħajkun obdud kollu kemm hu. Il-kapijiet tal-Lut komplew jibnu jmexxu x-xogħol il quddiem imħeġġin bil-profeta Ħaggaj u mill-profeta Zakkarija bin Iddu. U lestew il-bini kif ordnalhom Alla ta' Iżrael u kif kienu ordnawlhom Ċiru u Darju u Artasersi, slaten tal-Persja. Dan it-tempju lestewh fit-tlieta tax-xahar ta' Addar, fis-sitt sena tas-saltna tas-Sultan Darju. U wlied Iżrael, il-qassisin, il-Leviti u l-bqija ta' dawk li kienu ġew lura mill-eżilju, kollhom ferħana għamlu l-festa tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. U għall-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju offrew f'sagrifiċċju 100 gendus, 200 muntun, 400 ħaruf u għal dnubiet Iżrael kollu offrew 12 gidi skont kemm kienu tribujiet ta' Iżrael. Imbagħad qasmu l-qassisin skont it-taqsimiet tagħhom u l-Leviti fil-ġemat tagħhom għas-servizz ta' Alla f'Ġerusalemm, kif kienu miktub fil-liġi ta' Mosè. Dawk li ġew lura mill-eżilju għamlu l-festa tal-Għid fl-14 tal-ewwel xahar. Il-qassisin u l-Leviti issaffew flimkien u għax kienu safja setgħu joqtlu l-ħaruf tal-Għid għal dawk kollha li kienu ġew lura mill-eżilju u għal ħuthom il-qassisin u għalihom stess. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajl l-Alla. Salm responsorjali. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leja it-tribujiet jitilgħu, it-trubijiet tal-Mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael
ifaħru isem il-mulej għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ħinja dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu u ħutu, iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżdu weġibhom ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Mela illum il-Vanġelu ta' San Luqa bħal it-tliet Vanġeli, iż-żewġ Vanġeli Mattew u anke Mark ilaqqana mal-mama ta' Ġesu darb'oħra imma anke ma' ħutu, il-familja ta' Marija, aħna llum ngħidulhom il-kuġini ta' Ġesu. Kienu ħafna importanti għaliex meta telaq minn Nażaret afda lill-ommu fidejn dawn ħutu, fidejn din il-familja estiża. Aħna nafu wkoll mill-Vanġelu ta' San Ġwan li ħdejn is-salib tiegħu kien hemm ommu u kien hemm oħt ommu. Hekk jgħidilna San Ġwan fil-kapitlu 19. U allura hemm ukoll it-tradizzjoni li wħud mit-tnax kienu wkoll aħwa ta' Ġesu, Ġagbu u anke Ġuda Taddew huma msejħin aħwa ta' Ġesu x'aktarx kienu kuġini tiegħu. Imma din il-familja li ġejja minn Marija wara tiġi propju mid-demm minn Ġesu ma ssirx daqshekk importanti għalih. U jibda jaħseb minn issa qegħdin fil-kapitlu 8 ta' San Luqa fil-familja ġdida tiegħu. Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Mela qed jitkellem dwar familja ġdida. Ma jgħidx il-ħbib tiegħi, jgħid ommi u ħuti, familja ġdida. Jitkellem dwar maternità spiritwali, jitkellem ukoll dwar il-fatt li aħna nkunu ħutu, imma anke ommu. Tajdu li kif? Billi aħna inweldu l-preżenza ta' Ġesu bl-imħabba ta' bejnietna fejn hemm 2 jew 3 miġburin f'ismi jiena nkun f'nofshom. Dik hija l-qawwa li aħna niġġeneraw il-preżenza ta' Ġesu fid-dinja ma nkunu ħutu wkoll. U x'jixtieq Ġesu mill-familja tiegħu? Nisimgħu il-kelma ta' Alla u nagħmlu li jgħid Alla. Is-smieħ u l-emil. Issa jekk inħarsu lejn il-Madonna aħna nifhmu, anzi aħna nivvenerawha bħala dik li semat il-kelma ta' Alla u qaltlu hawnien il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek. Dik il-risposta tal-Madonna hemm il-konferma ta' dak li jgħid Ġesu, tisma' l-kelma ta' Alla u tagħmilha, ikun minni skont kelmtek. Dak l-atteġġament aħna nsiru u ħut Ġesu. U allura anke taħt is-salib hemm ommu, oħt ommu, hemm Ġwanni, imma Ġesu jafda lill-ommu mhux lill-oħta. Nħobb nirrepeti din il-ħaġa jien, imma lid-dixxiplu, lill-familja ġdida. U l-familja ġdida hija aħna l-aħwa ta'.
Jew nitolbu bl-interċessjoni anke ta' dawn il-qaddisin, twins, Kozma u Damjan, li aħna nisimgħu l-kelma tal-Alla u ngħidu dawn it-twins simpatiċi ħafna l-istorja ta' Kozma u Damjan fittxuha anke fuq l-internet, Wikipedia u Santi Beati li huwa website bit-Taljan imma ikollu artikli interessanti ħafna fuq il-qaddisin. Kienu insara ġifieri għalkemm studjaw il-mediċina ġifieri kienu tobba professjonali ta' ħajjithom ma ridux flus qatt ma ċċettaw flus li f'dawk il-famużi tliet bajdiet li wieħed minnhom u ġġieldu fuq di mur ġibna llum aħna niġġieldu fuq di ħaġa imma tant kienu jieħdu bis-serjetà li dak li għandhom jridu jaqsmuh tajdu li kif kienu jieklu ovvjament kienu jieħdu ħsieb xulxin immaġina jien. U allura ma rridux ngħidu isma' ħadd ma jitħallas tax-xogħol tiegħu għax kulħadd irid jgħix. Imma wieħed jifhem ukoll li hemm mod u mod. F'kollox. Hemm mod u mod. Jiena rrid insellem ukoll ħafna professjonisti li mingħajr diskors ta' xejn jagħmlu ħafna ġid mingħajr storbju u mingħajr interessi. Irrid inkoll infakkar u nirringrazzja tant professjonisti anke fil-qasam mediku li jieħdu perjodu mis-sena u jmorru f'artijiet ta' missjoni u joffru s-servizzi mediċi tagħhom b'xejn. Jalla Kozma u Damjan ikollhom ħafna fans anke fid-dinja tal-lum għax għandna bżonnu. Hu tiegħu nitolbu biex il-mulej jkun għal kull wieħed waħda minna it-tabib tar-ruħ tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha fil-professjoni medika biex fuq l-eżempju ta' Kozma u Damjan jagħtu ħajjithom b'ġenerożità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha biex huma jkollhom il-faraġ li hemm xi ħadd jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-familja ta' Ġesu biex ikonna l-umiltà nisimgħu l-kelma ta' Alla u l-karaġġ li nagħmluha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn bl-interċessjoni qawwija tat-tobba Kozma u Damjan bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej b'tifkira tal-mewt tażiża tal-qaddissin marsi tiegħek Kozma u Damjan, se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek sa bit-tixrid ta' demna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għaliex il-qaddisin tiegħek Kozma u Damjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta dru l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-martri tiegħek Kozma u Damjan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna n-nubietna bħal ma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kiflet minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħib nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares fina mulej id-don li tajtna u għamil li niksbu s-salvazzjoni u sliem bitqarbina li tajtna l-grazzja namlu fit-tifkira tal-martri San Kozma u San Damjan bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta.
Nofru dan ir-rużarju għat-tobba kollha tagħna għan-nersi sal dawk kollha fil-professjoni medika. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħala ma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinur Tażu Kristu ġin kurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidrawni kontemplaw fil-ħames misteru min ta' tbatija meta s-Sinur Tanzu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikbu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina.
علينا ta' Kristu, اطلب علينا il-Knisja, اطلب علينا tal-ħnina, اطلب علينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا it-tama, اطلب علينا li żjed safja, اطلب li علينا żjed nadifa, اطلب علينا muxebba, اطلب علينا bla teba, اطلب علينا li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-pariri tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħtana, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tjiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewkba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midimbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mlista minn l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rużarju mqaddis, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, حنا لينا itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u gloruża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. amen Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Taqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen San Giuseppe ta' qalb safja, اطلب San علينا Sebastian Martri, اطلب علينا San Turroccu, اطلب San علينا Paul Missierna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا Addisin Cosma u Damian. اطلبوا علينا Intom addisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. amen
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.